Għal-Partit Nazzjonalista il-konsultazzjoni tibqa' kruċjali, inkluż ma' imsieħba soċjali bħalma hi il-Kamra tal-Kummerċ. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn insista li għal-Partit Nazzjonalista iċ-Chamber hija sieħeb importanti u li bis-saħħa tagħhom mhux biss jitjieb is-settur kummerċjali imma anke l-ħidma tal-Gvern b'mod inġenerali. Waqt din il-laqa Bernard Grech spjega l-ħsieb tal-Partit Nazzjonalista wara l-ESG li tant qed jisħaq fuqu fil-programm elettorali, kunċett li jaċċerta li persuna jew kumpanija tgawdi mill-inċentivi tal-Gvern jekk tagħmel il-parti tagħha biex pajjiżna jimxi l qudiem f'diversi setturi. Min-naħa tagħhom ir-rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ għamlu preżentazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet tagħhom għal 5 snin li ġejjin. Aktar minn 100 proposta tanġibbli li jiffukaw fuq l-ekonomija, l-edukazzjoni, is-sostenibilità, l-infrastruttura u l-governanza tajba. Matul din il-preżentazzjoni wieħed seta' jinnota kif ħafna mill-proposti taċ-Chamber jaqblu mal-proposti li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali. Id-deputat Claudio Grech li koordina il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dan it-tip ta' eżerċizzju juri kif il-politika mhux biss strument tal-partiti imma mekkaniżmu u proċess li jrid jipparteċipa fih kulħadd. U saħaq li l-korpi kostitwiti għandhom ir-rwol fundamentali biex jgħinu fil-politika tal-pajjiż u sqal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jkun superf għaliex dak li joħroġ mill-proposti tal-korpi kostitwiti ċertament se jkun fiċ-ċentru tal-ħidma ta' gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tagħhom iċ-Chamber kellhom kliem ta' tifħir għal viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista permezz tal-ħolqien ta' 10 setturi ekonomiċi ġodda. Għal din il-laqa il-kap tal-Partit Nazzjonalista u Claudio Grech kienu akkumpanjati mill-kelliem ewlieni Peter Ranġus u l-kandidati Ivan J. Bartolo u Graham Bencini.